Preview. Preview. Antonello Bela Wayne Mikallef isalmulkom u jtukom merħba għas-sit program mis-sensiela Formula Predictor. Wayne, ġimgħa oħra ta' tliela u rġajna lura biex naraw naqra min minna ser nexxillu jaqta x'ser jiġri fil-belt tal-Messiku. Ekku iva naħseb ġimma li għaddit tajna l-istess ammont ta' punti, xorta għadek fil-vantaġġ sewwa, nirkupraw xi punti minn naħa digej. Infatti, nagħtu naqra ħarsa tajn lejn il-grafika tas-sitwazzjoni attwali jiena għandi 22 kontra il-5 tiegħek Wayne Voldieri hemm bżonn illi pratikament qiegħed fis-sitwazzjoni tal-McLaren, sew il-McLaren u sew inti jeħtieġ li tqomu naqra mir-raqda. Għax inkella fil-każ tal-McLaren issa qed nibda nibża minn Verstappen iktar minn qatt qabel. Fil-fatt tal-iktar fuq hekk ħarsu lejn il-video li hemm fuq YouTube fejn tkellimt sew fuq il-kriżi tal-McLaren. Fil-każ tiegħek trid tibda tagħmel naqta rimonta sieħbi. Ekku. Mela, nibdew minnu fih bil-video tal-lum u bil-previżjonijiet tal-lum u nibdew billi naraw l-akbar sorpriża x'ser tkun min-naħa tagħna. Wayne, dil-ġimgħa fidejk. Inti tibda. Mela, l-akbar sorpriża nemmen li Bortoleto lura fil-punti. Ġimma li għaddit kien Hulkenberg fil-punti, Sauber, kien ilu ma jiskurja punt tajjeb ngħidu, ilu ma jiskurja punt mill-podju tiegħu Silverstone. U kien iktar Bortoleto li kienet iġib naqqar il-punti l-embolaw minn dakin arlaw. Kellu talja ħażina, l-Amerika, Brazilian, pero naħseb li fil-Messiku għandu ċans tajjeb biex jkun. Mela, jiena min-naħa tiegħi ser ħanejdu li se nagħmel ta' speċi ta' azzard, issa naraw sa fejn se jwassal. Yuki Tsunoda mal-ewwel sitta. Jiena naħseb illi din hija tellieqa fejn ir-Red Bull kapaċi imorru tajjeb u Tsunoda diġa qed narawh qed iġib il-punti iktar minn tliela oħra, ma rridux ninsew li dil-ġimgħa wara t-telqa tal-Messiku Red Bull ħajjieħdu id-deċiżjoni tagħhom fuq min se jkun it-tieni sewwieq fit-tim ta' Milton Keynes plus min se jsuq ma' Racing Bulls is-sena d-dieħla. U bl-andament tal-affarijiet kif qegħdin nemmen li d-tellieqa se tkun it-tellieqa illi Tsunoda ħajati risposta u mbagħad minnu l-alla x'se jiddeċiedu Helmut Marko, Laura Mekis u Peter Bayer, il-team principal ta' Red Bull, anzi tal-skuderija V-Carb. Immorru issa għall-akbar diżappunt. U din id-darba nażel jiena. L-akbar diżappunt kontra qalbi, imma ser ikolli ngħid Oscar Piastri li ma jidħolx fil-podju. U ir-raġuni għalfejn qed ngħidlek hija li jidher illi ma nafx, l-Awstraljan qed narah barra mill-forma bħalissa, issa dak l-accident li kellu f'Baku qed narah affettwah, diversi inċidenti, riperkussjonijiet u ma nafx.
U naħseb li aħjar nieqaf hawn u nara naqra wejn x'għandu xi jgħid. Lejn għandi jgħed bejn ġiex previżjonijiet. Naħseb għammu iktar għada sejf bej daw it-tnejn. U ħanejt li Yuki Tsunoda barra mill-punti ħammu l-kontra tiegħek, Antonello, u ħanejt li Yuki Tsunoda mhux ħajspiċċa mal-ewwel 10 din il-ġimgħa. Fl-Amerika tipo kellu weekend tajjeb, naħseb enew ħafna l-starts fi ġiex titliela. Enitu ħafna l-starts tal-sprint li kien għandak il-kajas kollu. U kellu starts tajba fil-taliqa tal-ħadd ukoll. U kif qed naraw il-Formula 1 bħalissa l-korzi vera viċin ta' xulxin, allura isek tispiċċa fejn tibda t-taliqa isek tispiċċaħa. U naħseb li l-istart tajba fl-Amerika enitu. Nemmel li fil-Messiku mhux ħajt kollu dik il-fortuna u naħseb jispiċċa barra mill-ewwel 10. Però jkolli ngħid kumment fuq il-previżjoni tiegħek Antonello fuq ta' Piastri mhix previżjoni ħażina għax kont qed nimmira lejn xi wieħed mill-McLarens jew ġiex McLarens barra mill-podju. Però ħanlabhom aktar safe. Mela, immorru issa, ovvjament jalla ma jkollok xi raġun. Imma issa naraw, immorru biex naraw mela min ser jieħu il-pole position. Wayne, mill-ġdid inti. Di trakka ta' Maxu. M'għandix iktar xi ngħid minn hekk. Trakka ta' Verstappen di jinsab forma tal-bliħ. Ma narax xi ħadd ieħor bħalissa. Mela, jiena ħajkolli ngħid illi ħadduli se nieħu riskju. Se nieħu riskju però. Lando Norris. U qed ngħid se nieħu riskju għal fatt illi bħalissa il-McLaren maħniex qegħdin sew imma laħat il-Max inti Wayne. Jiena ħajkolli mmur għall-alternattiva li nisperaw li sseħħa almenu bħala supporter tal-McLaren, Lando Norris. Mela, min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post? Min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post? U xi ħaġa qed tgħidli biex nieħu riskju hawnhekk. Naf li forsi ħanprofa nilgħab il-logħba u ħanapprofitta mill-vantaġġ li għandi. Imma se nieħu riskju ikkalkulat u t-tielet ngħid li se jiġi Sir Lewis Hamilton. Il-Ferrari jidher illi qed tirkupra. Hamilton diġà qed jgħid illi qed jimmira li ġib podju għal minn f'dal 5 tiġrijiet. Fl-Amerika ma kienx ħażin. Forsi din tkun id-darba tajba għas-Surwiċ li jieħu l-podju. Min jaf? Wayne. Għatnemija għek McLaren. Pero le, ħajkolli nażel il-Piastri hawnhekk. Nażel il-Piastri, it-tielet post nemmen li jerġa' bil-mod il-mod jabad il-forma u jikseb il-qarfu din il-ġimgħa. Sewa wisq, mela min naħsbu li ser jispiċċa fit-tieni post? Min naħsbu li ser jispiċċa fit-tieni post? Wayne, inti miss? Ħalejlek dik ta' Hamilton, dik ta' Hamilton verament mejjet jgħid biex nitfgħu t-tieni, imma tipo iktar deċiżjoni ta' qalbi ta' minn deċiżjoni minn moħħi nitfa' Hamilton it-tieni. Tista' tagħmilha f'idejk. Però ħanażel il-Max. Ħanażel il-Max ma nasibx li jirbaħ il-ġimgħa. Bil-ġimgħa forsi ħajjedbu għandhom karzi tajba ħafna fil-qualifying. Fit-teliqa kellhom karzi tajba wkoll, però nemmen li kieku Norris
ma weħilx wara Leclerc nemmen li kien jagħti sfida l Max Verstappen. Mela, min naħseb li se jispiċċa t-tinijien kontra qalbi, ma se jkolli ngħid Lando Norris u din ħatkun tieni post illi fil-fema tiegħi ser tweġġa ħafna. Dan il-għaliex se mmorru għal-rebbieħ tal-Grand Prix, min naħsbu li se jirbaħ il-Grand Prix, u kontra qalbi u nispera li nkun żbaljat, imma naħseb li Max Verstappen se jirbaħ it-tielet telliqa minn 4 li kellna. Biss ikolli nammetti illi mhux biss il-momentum jinsab favur Max, imma din hija trakka ta' Verstappen u nafu kemm għandu storja tajba mat-telqa Messikana anke miż-żmien li ir-Red Bull kienet saħansitra it-tielet karozza fi żmien li kienu jiddominaw il-Mercedes u l-Ferrari kienu closest challengers. U wisqet nibżaħ li bil-momentum li għandu l-Olandis ser jerġa' jkunu li jirbaħ u l-ħadd filgħaxija se nispiċċa inħokk rasi u ma nafx x'se jsir mitta Drivers Championship li għandi jew kelli għat-tim tal-McLaren. Wayne. Jien bħamura tal-li għassaw li għandil fit-tieni post doħan għazdel li Lando Norris. Jinsab forma jgħamil Piastri u naħseb li bħala race pace xorta waħda il-McLaren mhux qiegħda post ħażin u naħseb li il-McLaren jerġgħu lura fuq it-top step tal-podium. Jalla tieħu 6 punti mill-previżjonijiet tiegħek tal-podium. Għax jekk ikun hekk, almenu jien nista' nħu nifs. Mela, grazzi lilek Wayne għall-previżjonijiet tiegħek, grazzi wkoll lilkom is-segwaċi qed issegwu l-programm tagħna. Infakrukom li dan il-video jinsab ukoll disponibbli fuq YouTube għal daqstant tinsewx titħlu hemm, tafsu subscribe ħalli ma titilfux xejn mill-kontenut illi qegħdin ukoll noħorġu ta' kull żmien. Hija Formula Predictor jirritorna wara l-Grand Prix tal-Brażil. Ħodu ħsieb!